Permetz ta' abbozzi publikatu li għadda mill-istadju tal ewwel qari fil-parlament, il-gvern zer kunet jemenda sistema legali diskriminatorja fil-konfront tal-mara f'pajizna. Ħabru dan is segretarju parlamentari Rozien Kutajer u Alex Muscat e kif spiegaw din ir-riforma. Palissa hija l-mara biss li tintalab t'nizzel l-istat ċivili tagħha meta tkun qed tagħmel notarili. Permezz ta' din ir-riforma issa l u ukoll ser ikunu mitluba li l-istat ċivili tagħhom. Nel-ħajkunet jġri uwa li mill-lum il-qoddim, ġal-darbanka dan labbot jitħol fissiħ, l-istat ċivili mux ħajibqa jkun kriterju illi jintalab bis l-nisa, meta u biex jamlu qatt notarili, izza ħajkun kriterju li ħajibda jintalab l-l-rġil koll. Dan ser jgħin iktar u koll f'intraċċament ta' kustonijiet notarili fil-konfront ta' rġil li jazlu li jibdlu kun njomom. Ovvjament din il-bil il-fat li għan saqsu l-rġil l-kullum ta' t tagħhom jek sa' majdan sa' tam l-kem l-incidenza ta' t-tibdil ta' kħum ta' raġa jien asmin tal mara ma' raġuni t-soċiali Naħseb li t-tejn, ovvijament, biex aħna n-intraċaw jek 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 ta' jek Intant il-Segretarju Parlamentarja ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat saħaq li din ir reforma hija bis parti żejra mix-xogħol li qed isir bħalissa għal aktar riformi f'dan il-qasam. Għankuna t-indirizzaw numru ta' affarijiet uħrajn iktar fil-futur qarib, fostom lazla tal-kunjomijiet. Ġir meta bniedem jieġi biex jizzewex jew jidħol f'unjoni ġivili l-options li kollu u available għal-kunjomijiet. Iktar xoħlu u koll li jtisir mil-Public Registry xaħġa li tinstama sempliċi ma li portanti u koll il punteġġatura tal-Malti. Għawnek muskat s-sostna li din il-reforma, petta t fis seħ ser tati l zda l-ġenituri li jgħatu isem li t-faltaħħom li kun jinkludi il punteġġatura maltija.